Aktar ma jgħaddu l-ġimgħat, aktar se nkunu qed nisimgħu x'ikkontribwixxa għat-traċedja ta' żagħżugħ Jean Paul Sofia u x'hemm bżonn isir biex tiġi mħarsa aktar is-sigurtà tal-ħaddiema fis-sit ta' kostruzzjoni u taċ-ċittadini Maltin u Għawċin b'mod ġenerali. Iżda l-aktar importanti mhux ir-rapport finali tal-inkjesta pubblika, iżda kif se jkunu qed jiġu attwati r-rakkomandazzjonijiet. Dan sostnieh l-editorjal tal-Gazzetta The Malta Independent fil-ħarġa tal-Ħadd fejn intqal illi l-ewwel 3 seduti diġà bdew jagħtu l-frott tagħhom, għalkemm ġie preċiżat illi huwa x'jiġri wara li jitlesta r-rapport illi għodd. L-editur jistaqsi jekk Robert Abela u l-gvern tiegħu u se jkunu qed jieħdu l-azzjonijiet meħtieġa u rakkomandati mill-bord tal-inkjesta jew sempliċiment se jaqbdu jixħtu r-rapport fuq l-iskaffa biex jintesa'. Apparti minn hekk, jistaqsi ċaru tont x'se jkun qed jagħmel il-gvern tal-Labor fid-dawl li Robert Abela kien stinat għal xhur sħaħ jopponi il-proposta li tinfeta' inkjesta pubblika brabta ma' dan il-każ fejn saħansitra u sħabu ivvotaw kontrija fil-Parlament wara li l-Partit Nazzjonalista kien ippropona u mexxa l quddiem mozzjoni biex tiġi msejħa inkjesta pubblika fuq il-każ ta' Sofia. Madankollu, 4 ijiem wara u sigħat biss qabel velja quddiem l-uffiċċju tiegħu fi Pjazza Kastilja, Abela għamel dak li l-editur tal-Independent iddeskriva bħala U-turn kolossali u sejjaħ biex tinfetaħ inkjesta pubblika. Il-Gazzetta semmi wkoll li l-ispin medjatiku tal-Labor qatt ma jsejħilha inkjesta pubblika imma waħda amministrattiva iżda ntqal illi m'hemm xejn illi One News jista' jgħid biex jiġbor lil Abela mill-fatt li kellu jċedi totalment taħt il-pressjoni li kienet qed issirlu u meta nduna li qed jitlef il-popolarità tal-votant kellu jċedi. L-editur għaldaqstant saħaq illi dan ifisser illi Robert Abela biddel femtu mhux b'konvinzjoni iżda b'konvenjenza politika. Finalment intqal illi l-akbar test ta' Abela se jkun qed jasal meta jkollu jimplementa dak illi tirrakkomanda l-inkjesta. Iżda l-editur saħaq illi meta wieħed jara kif mexa fil-passat u l-predeċessur tiegħu ma tantx hemm xi tama pożittiva.